Il-miliet kull sena jiġi jżurna biex naraw x'tallimna f'dawn ix-xhur. Tant xewqa ta' barka, paċi u rizq, dawn jimmeżiż mank ngħixuhom aktar spiss. Il-miliet it-tama tibqa' f'jamma fuq l-ġuħ ta' twajba kull fejn tmur. Taf għalfejn da żmien bil-wisq maħbub, għax dan staġun li fawwar b'ferħ il-qlub. Diżin u regali u kartolini ma trid tinsalħa, għal-kes ħannersqu lejn cocktail għal-ritratt. Il-miliet bla ħejra bla mibera nagħmlu pass biex naħsbu ftit f'xulxin. Nifhmu l-kol Deċembru l-aħħar xahar, u dal-miliet ma tafx terġax tara. Biftit ġurbina u bonsjetta iklib ġewwa id-djar bejn il-presekju u bambin